il-ħidma li hemm son leħni saħħaħt f'dak li hemm int kont sħaqt komplejt bisih mixi bis-saħal qoddim wasalt fi xtaqt fuq l-ostakli jirbaħt fil-ħin ta' prova jiena ħadt iċ-ċans biex forsi nagħmel xi avvanz ma kienx ta' xejn qegħdin jixħdu dawn l-għajnejn li bil-ferħ imtlew bid-dmugħ kontu rejt ħassejt f'dir-ruħ ma kienx ta' xejn fl-aħħar kont għaraft għalfejn għax minn kull pass tgħallimt u din id-dinja fimt xiddiġt fija nifsi jemment li ritwettaqt u maqtajt qalbi qatt sorpris illum li l-ajjar triqa silt sibt li nixtieq minn ħajti warrabt u dieq fil-ħin tal-prova jiena ħadt iċ-ċans biex forsi nagħmel xi ma kienx ta' xejn qegħdin jixħdu dawn l-għajnejn li bil-ferħ imtlew bid-dmugħ kontu rejx ħassejt fir-ruħ ma kienx ta' xejn fl-aħħar kont għaraft għalfejn għax minn kull pass tgħallimt u din id-dinja feċet ma kulot għalli sebħet ma kienx ta' xejn ma kienx ta' xejn qegħdin jixħdu dawn l-għajnejn li bil-ferħ imtlew bid-dmugħ kontu rejx ħassejt ir-ruħ le ma kienx ta' xejn għax minn kull pass tgħallimt u din id-dinja fimt. Sinjuri, lejla tajba nilqawkom għal edizzjoni oħra mill-programm Attwali. Grazzi li nqattu magħna u illum għal darba oħra hemm suġġetti ieħor differenti matul il-programm Attwali. Illum se nitkellmu dwar l-attendenza